Appoġġ kbir għall-istrajk tal-għalliema kif 97% tal-edukaturi wieġbu għas-sejħa tal-MUT. L-istrajk ta' ġurnata li sar it-tnejn issejjaħ mill-Union stess u matul il-jum ma sarux lezzjonijiet għat-tfal fl-iskejjel kemm tal-Gvern kif ukoll tal-Knisja. L-azzjonijiet industrijali kellhom jaslu sawn wara li xhur sħaħ tal-għaqad bejn l-MUT u l-Gvern ma waslu mkien. Robert Tabele tibqa' jwebbes rasu li jagħti żieda sostanzjali fil-pagi skont kif kien wiegħed fil-manifest elettorali qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Iva, jekk dan il-moviment jingħata il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. U meta ngħid se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol ifisser titjib sinifikanti fil-pagi tagħkom. Il-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru ddikjara bla tlaqli li mhux lest li jkompli jiddiskuti mal-MUT sakemm l-azzjonijiet industrijali jibqgħu fis-seħħ għaliex skontu dawn huma mannara biex imbagħad il-ħadd spiċċa nsejjaħ lill-MUT bħala union tmexxi bil-militantiżmu. Illi rridu nibqgħu niddiskutu madwar il-mejda tad-dialogu soċjali. Imma mhux bl-azzjonijiet industrijali, mhux bid-direttivi. In-negozjar kollettiv ma twaslux fejn tixtieq bil-militantiżmu. L-istrajk tal-għalliema sar bħala parti mill-azzjonijiet industrijali li bdew ġimgħatilu fejn fost oħrajn matul dawn l-aħħar jiem ma kien qed isir ebda komunikat bejn l-edukaturi u l-ġenituri. Matul l-istrajk l-edukaturi kienu mistennija li ma jagħmlu xejn marbut max-xogħol tagħhom, inklużi telefonati u emails. Tfal fl-iskejjel tal-Gvern setgħu xorta jmorru skola iżda matul il-jum ma sarux lezzjonijiet filwaqt li t-tfal tal-Knisja intalbu biex ma jmorrux l-iskola għal dan il-jum. Kollox jidher li kienu biss 600 it-tfal li ndibagħtu l-iskola. Intant fl-istess jum li fih ħalla skejjel bla ħajja u kriżi fl-edukazzjoni, il-Prim Ministru telaq minn Malta u mar Vjenna biex jiltaqa' mal-Kanċillier Awstrijak. B'kuntrast Bernard Gregg baqa' spalla ma' spalla mal-għalliema fejn sqar li l-pika tal-Gvern wassel lill-edukaturi biex kontra qalbhom joħorġu mill-klassi sabiex jissiltu għad-drittijiet tagħhom tant illi ġabhom tal-laba. Bernard Gregg insista li huwa taswit ta' qalb għall-edukaturi li ma jħossux smat l-edukaturi jixirqilhom id-dinjità u aktar rispett.